Huti Maltin Uauchin. Addit sena oħra. Sena fejn rajna tkompli l-erda ta' Malta. Rajna kif il-politikanti dilettanti komplew jeqirdu r-ruħ ta' Malta. Sfreġju kullum kien, kull fejn tħares. Il-popolazzjoni tal-Maltin dejjem tonqos waqt li dik ta' dawk l-invaduna tiżdied u toktor. Il-Maltin diġà saru minoranza f'ċerti lokalitajiet. Tlifna 20 sena minn mindu issejtkom bħal safi x'sa jiġrilna. U l-poplu dikinhar ma femx. Kien momi mill-ġagbini u t-tradituri. Illum tafu min huma dawn il-qarrieqa li għamewkom bid-diversità u l-multikulturalizmu. Però fl-aħħar il-Maltin bdew jiftħu għajnejhom, bdew jifmu traċedja li ġejja fuqhom u fuq uliedhom. Bdew ftit ftit jifmu l-messaġġ tagħna ta' tama. Aħna biss ja poplu nistgħu nsalvawk. Nistgħu nsalvaw lil din l-art eżiża tagħna, din l-art ħelwa, żgħira imma se tagħna. Sa nidħlu fis-sena l-ġdida b'kuraġġ, ċertezza li sa npoġġu lil Malta fejn jixirqilha fl-Ewropa. U san bidlu din l-Ewropa ta' kajin kif kien jgħidilha Mintoff f'Ewropa ħilsa mit-tiranija ta' dik li tmoħbija li trid l-open society li reġa' ġġeldet lill-Ewropej bejniethom gwerra oħra bejn l-aħwa resqin għal konflitt nukleari. Keep on fighting. Tinsist il-faċċola, tkompli tferra l-petrol. Mhux għalina biss, imma għall-uliedna u l-itulietna. Viva Malta!